Ftit aktar minn nofs il-Maltin wieġbu li f'dan il-mument l-affarijiet fil-pajjiż mixjin fid-direzzjoni tajba b'mod ġenerali dan joħroġ mill-aħħar Eurobarometru ikkummissjonat mill-Parlament Ewropew u li sar fost 26,000 persuna matul ix-xahar ta' Mejju li għadda. Hawn 52% tal-Maltin qalu li l-affarijiet sejrin tajjeb ferm aqwa mill-medja Ewropea fejn instab li kienu biss 37% li qalu li l-affarijiet sejrin fid-direzzjoni tajba fil-pajjiż rispettiv tagħhom. Minn dan l-Eurobarometru ippubblikat l-4 filgħodu joħroġ ukoll li l-qagħda f'Malta tiebet sew meta mqabbel mal-aħħar Eurobarometru li sar jiġifieri f'Jannar u frar li għadda. Hawnhekk ir-rata ċittadini Maltin tiebet b'10%, kważi żewġ terz tal-Maltin qalu li għandhom stampa pożittiva tal-Unjoni Ewropea b'62% u ftit aktar minn nofs jew 56% dwar il-Parlament Ewropew. B'86% tal-Maltin qalu l-azzjonijiet tal-Unjoni Ewropea jaffettwawhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Dan filwaqt li 93% tal-Maltin jaħsbu li pajjiżna ibbenefika b'mod tajjeb mis-sħubija tal-Unjoni Ewropea kemm fit-tkabbir ekonomiku, fl-opportunitajiet ta' xogħol kif ukoll fil-kooperazzjoni mal-Istati membri l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Sanittant, meta mistoqsijin dwar il-budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin, 92% tal-Maltin wieġbu fil-pożittiv li proġetti jiġu iffinanzjati flimkien mill-Unjoni Ewropea kollha kemm hi u mhux mill-Istati membri waħedhom.